It-Times of Malta konfermat li żball fiċ-ċifra ta' aktar minn 35 miljun euro li ħal-kap nazzjonalista Alex Borch dwar proposta li preżenta brabta mal-First Time Buyers. Il-gazzetta qalet li l-għajnuna mweda mill-Partit Nazzjonalista se tiswa medja ta' 37 miljun euro fis-sena u mhux 2.8 miljun euro kif sqar Alex Borch f'konferenza tal-aħbarijiet meta preżenta b'tant pompa. Iżda l-darbohra reġa' mar kompletament żmerġ fil-kalkoli tiegħu l-aqwa li spara weda oħra. Din ser tiswa 2.8 miljon u sa tolqot 900 applikant. Il-kap nazzjonalista wkoll irrefera l-istess ċifra ġurnata qabel meta kien mistoqsi b'mod speċifiku mill-ġurnalisti. Matthew Bonanno mit-Times. Rigward il-proposta li ħabbartu l-bieraħ li se tħallsu nofs li maxijiet tal-First Time Buyers, kemm taħsbu li se tiswa il-proposta? Grazzi tal-mistoqsija tiegħek, iż-żewġ proposti li ħabbarna l-bieraħ prezzo poco ser ikunu qed jiswew lil pajjiż around 2.8 million annually. Dakinhar stess il-Ministru għall-Finanzi Clyde Caruana ħadem iċ-ċifri preżentati u wera kif b'dak li ħabbar Alex Borch, il-Partit Nazzjonalista qed jalloka finanzjament biżżejjed biex jakkomoda biss ma' 750 applikant bħala First Time Buyers. Għaldaqstant spjega li b'mod awtomatiku dan se jispiċċa jiddiskrimina ma' ferm iżjed eluf ta' ċittadini la darba kull sena japplikaw mal-2300 persuna għall-għajnuna tal-Gvern. Meta l-ġimgħa Times ikkonfermat li żball multimiljonarju ta' Alex Borch, il-Ministru Caruana wkoll ħareġ jirrimarka, sempliċiment permezz ta' ups. Il-Partit Laburista wkoll irreaġixxa għal dan permezz ta' stqarrija fejn qal il-calculator tal-Partit Nazzjonalista terġa' toħroġ id-difetti tagħha b'Alex Borch jgħid tliet affarijiet differenti f'temp ta' 24 siegħa. Dan jikkonferma nuqqas ta' kompetenza u kredibilità li l-Partit Nazzjonalista ikompli jinqabad fihom ġurnata wara oħra. Bl-akbar prova li l-proposti tiegħu la huma maħsuba u wisq anqas jistgħu jitwettqu.